Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ma kienx jaf bil-mozzjoni privata li ressaq il-ħamis filgħodu Franco De Bono biex l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara ma taħdimx bil-heavy fuel oil. Jikkonferma dan il-wip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius. Għalili bħala wip tal-Grupp Parlamentari Franco De Bono ma informanix. Skont David Agius, Franco De Bono ma kellux jaqbess il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u kellu l-ewwel iressaq il-mozzjoni tiegħu quddiem il-grupp qabel ippreżenta il-Parlament. L-affarijiet għandhom jimxu billi min ikollu tip ta' mozzjoni fallina għandha titressaq quddiem il-Grupp Parlamentari qabel ma titressaq fil-Parlament. David Agius qal li sakemm Franco De Bono għadu membru tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista irid juri rispett lejn dan il-grupp. Ir-rispett lejn grupp parlamentari għandu jibqa' kemm il-darba l-membru jibqa' membru tal-Grupp Parlamentari. B'reazzjoni għal dak li qal David Agius, id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono irrisponda hekk. Kelli ninforma l-grupp, jiena salbra tisib il-Ministru jiddispjaċini u b'qafsa ta' qalb u gidef fuq ju.